Matul il-konferenza ġenerali tal-Partit Laburista bit-tema Insaħħu Malta tagħna kien hemm sem qawwi miż-żgħażagħ fl-eluq tal-istess konferenza ġenerali f'dar il-Mediterran fil-Belt Valletta fej il-qofol tagħha kien id-diskors tal-Prim Ministru u mexxej Laburista tkellimna ma' 4 żgħażagħ dwar is-sem li kellhom tul din il-ġimgħa fej għal ħut minnhom din kienet l-ewwel konferenza ġenerali li ħadu sem fiha. U din il-konferenza ġellitni nħoss li ġibditni lejn il-partit sabiex nagħmel il-kontribut tiegħi illum kemm ukoll fil-ġejjieni. Ġifieri nħoss li taqadna kollha flimkien u tħeġġiġna biex nagħmlu kontribut lejn pajjiżna mill-issa għal dejjem. Kienet importanti wkoll li tkun viċin il-komunitajiet, fil-fatt inżilna ġol komunitajiet. Morna l-Emkas, eżempju s-Siġġiewi ġewwa l-Kunsill Lokali, morna Villa Begi, fejn samna idejat, ovvjament kulħadd esprimi ċertu affarijiet li għaddejjin mill-pajjiż, policies, u liġijiet, ovvjament li nixtiequ li jimprovjaw. Matul il-ġimgħa wkoll matul l-attivitajiet ħafna diversi workshops li kien hemm kellna l-workshop fl-Emkas ukoll li tratta l-edukazzjoni, kien xi ħaġa importanti wkoll naraw dik it-tip ta' input miż-żgħażagħ hemmhekk għax ovvjament dik ħadd tixxejpja l-futur tagħna. Kellna ġimgħa impenjattiva bl-attivitajiet li għandna rispons tajjeb minn nies, speċjalment minn maratona ġbir ta' fondi llum għandna l-eluq tal-konferenza fejn hawn rispons tajjeb ta' nies u nemmen li l-Partit Laburista għandu jibqa' jkun il-partit tan nies permezz ta' il-konferenza li titlaqqa ġewwa l-komunitajiet tagħna.